Wara l-waqfa tas-sajf il-kampus tal-Università ta' Malta qed jerġa' jieħu l-ħajja. Dan hekk kif din il-ġimgħa qed jilqa' lura fih danu eluf ta' studenti li qed isegwu xi kors akademiku u mijiet oħra li qed jibdew esperjenza ġdida biex jimxu l-qudiem fl-istudji tagħhom. L-ewwel ġimgħa tas-sena akademika iġġib magħha il-Freshers Week, ġimgħa ta' attivitajiet blan li l-istudenti l-ġodda jibdew jadattaw aktar ruhom għal dan l-ambjent ġdid. Diversi stands informattivi u kummerċjali jintramaw biex l-istudenti ikunu jistgħu jiġbru l-informazzjoni dwarhom u anke jiġbru xi ftit freebies kummerċjali. Evidenti l-entużjażmu fost l-istudenti l-ġodda li ma jinqoxxu ukoll li jkunu xi ftit nervużi, imma issa x'qed jistennew li jsibu. Ħafna extracurricular activities. Għalu li. Smajt li hemm eżempju programmi fuq il-coding, archery, chess. Dawn extracurricular għaxan l-iskola ma kellniex. Esperjenza differenti, ġifiri anka l-materjal u ħajkun differenti ħafna, imma on the whole vera ċitata u nixtieq għax nafri l-università. Jiena qed nibża daqsxejn min nies għax aħna konna sandwich tnejn li aħna konna su grupp żgħir, imma neksu ħafna iktar nies, u I have to get used to a new system insomma. U x'inhu l-parir ta' min diġà għadda l-ewwel sena? Ħallix għall-aħħar, ibda ħdem. Ħallix għall-aħħar, għax taqbad u teħel. Aqbad studja mill-ewwel għax inħallejt sal-aħħar. U ħatta li ma the hard way. Sa dan it-tant fil-bidu tas-sena akademika, it-tmexxija tal-Università ta' Malta bdiet tfakkar il-250 anniversarju mill-ftuħ tagħha kif nafu għallum. F'konferenza tal-aħbarijiet, ir-rettur tal-Università Alfred Vella qal li f'dawn is-snin din l-istituzzjoni mxiet dejjem bil-missjoni li tifforma l-imħuħ tal-ġenerazzjonijiet futuri. U faħħar sem il-Papa Clement 14 u l-Gran Mastru Pinto li 250 sena ilu kellhom il-viżjoni għal din l-entità edukattiva. Għal dan l-anniversarju, l-Università ta' Malta issieħbet mal-Bank Ċentrali billi ħarġet muniti tal-okkażjoni. Il-muniti huma tal-fidda b'valuta legali ta' 10 euro u tal-Kopernikel b'valuta legali ta' 5 euro. Fi żmien li ġej dawn se jkunu qed jinbijaw ukoll mill-kampus. Minnaħa tiegħu l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Mario Vella qal li l-bank jinsab onorat li kollabora mal-Università f'din il-kommemorazzjoni. Fl-okkażjoni tal-ftuħ tas-sena akademika, Net News jawgura lill-istudenti kollha.